min l-istejjer ta' Ġesù. Niltaqgħu ma' Ġesù matul is-sena kollha. Il-mulej għam, lejt il-kbir, sena A. Meta għadda s-sibt maż-żerniq tal-ewwel jum tal-ġimgħa, Marija ta' Magdala u Marija l-oħra marru jaraw il-qabar u wara nħasset teżiża kbira għax niżel Anġlu tal-mulej mis-sema u ressaq igerbeb il-ġebla u qgħad bil-qiegħda fuqha. Id-dehra tiegħu kienet bħal berqa, il-biesu abjad bħas-silġ, bil-biża tiegħu l-assisa qabdithom roda u saru qishom mejtin. Iżda l-Anġlu qabad u qal lin-nisa: tibżgħu xejn intom għax jiena naf li qegħdin tfittxu lil Ġesù li kien imsallab. Mhuwiex hawn għaliex qam kif kien qal, ejja waraw il-post fejn kien qiegħed. U morru malajr għajdu lid-dixxipli tiegħu li hu qam mill-imwiet. U waraw, huwa sejjer il-Galilija qabilkom, taraw hemmhekk, araw għedtilkom. Dawk telqu malajr minn ħdejn il-qabar, kollhom biża' u ferħ kbir, u marru jiġru jagħtu l-aħbar lid-dixxipli tiegħu. U wara iltaqa' magħhom Ġesù u qalilhom: "Is-sliem għalikom." Huma resqu leh, qabdulu riġleh u nxtaħtu quddiemu. Imbagħad Ġesù qalilhom: "Tibżgħu xejn, morru waslu l-aħbar lil-ħuti biex jitilqu lejn il-Galilija, lili jarawni hemmhekk." Tfal illum nifirħu. Il-mulej għam tassew.